Mill-2018 l-hawn l-ammont ta' toroq f'Għawdex irranġati mill-Gvern tal-Labor huma inqas minn 100 waħda. Ċifri żvelati mill-ġurnal Times of Malta wraw illi fil-waqt li l-Gvern Laburista lura fl-2017 kien wieħed li se jkun qed jirranġa toroq kollha ta' Malta u Għawdex f'7 snin, huma biss 83 triq li ġew tranġati fil-Gżira Awċija b'diversi oħrajn preżentament għadhom għaddejjin bix-xogħol fihom. Il-figuri komplow juru li fil-waqt li l-Gvern iffoka l-ħidma tiegħu fuq it-toroq f'Malta, iswed fuq l-abjad jidher li prattikament injora l-ħidma f'Għawdex bix-xogħol għaddej pass kajman għall-aħħar għad-detriment tar-residenti. L-aktar lokalità li ra x-xogħol isir hija l-Belt Kapitali, ir-Rabat, fejn kien hemm 14 triq irranġata b'nofshom ikunu maqlugħajn parzjalment. Kelliema l-Ministeru għal Għawdex spjegaw li preżentament hemm diversi toroq oħra li mistennija jsirilhom xogħol fost oħrajn ix-xogħol fit-triq bejn ir-Rabat u Marsalforn li mistennija jibdew fix-xhur li ġejjin. Iżda swed fuq l-abjad tinja konferma li sissa il-Gvern poġġa fil-ġenb lil Għawdex u lil Lawċin.